Il-mexxej laburista Joseph Muscat għalli il partit laburista jonqsu ferma ktar tibdil xiewetta biex verament ikun għamil il-terremot intern li kien wijatu stess meta kien għet U għalli biex il partit laburista għamil il-differenza għandu bżon jibqa jimbidel. Anka internament kien hemm ħafna l li ġew. Cool it down. Joseph Muscat għal dan fit-tmim il-konferenza ġenerali straordinarja li matula kienu approvati xie emendi għall-istatut. Fid-diskors tiegħu, -ja Joseph Muscat qal li din il-konferenza tat prova li l-partit Laburist għadu mibni fuq is-suldati tal-azzar. Meta tkellem dwar il-qasam tas saħħa Joseph Muscat sellem lill ex ministru laborista Vincent Moran li kien preżenti u qal li l-Partit Laburista irrit jimmira l kwalità li kien hemm minn Vincent Moran. Dwar it-tariffi ta' dawlu l-ilma l-mexxej Laburista defenda ċifra li kien ħareġ bija l-Partit Laburista li dawn kunu se jammonta għal serċarċ ta' 194%. Issa li saret ir-reviżjoni, Joseph Muscat qed li dawn se jammonta għal serċarċ ta' 185%. Meta tkellem fuq l-Unjoni Ewropea Joseph Muscat qal f'dan il-kuntest wieħed ma jridx jirraġuna bħal xi ħadd tar-raħal. Baqgħu ma jindunawx li fil-kuntest Ewropew ma tistax taħseb bħal xi wieħed tar-raħal dwar il-krizi finanzjarja internazzjonali l-mexxaj laburista l-ewwel qal li dimma li lil Malta, iżda ftit wara qal li l-Oppożizzjoni lesta tajn l Gvern biex jilqala. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat irrepeta l-allegazzjoni dwar ksur ta' data protection u dar ħares lejn is-Segretarju Ġenerali Laburista Jason Mikallef u qal li s-servizz ta' customer care tal-Gvern kien imxandar minn Jason għal Jason. Sadattant il-Partit Nazjonalista fistqarrija għal il-mexxej laburista jaf li s-servizz ta' customer care tal-gvern qed isir fil-parametri tal-liġijiet tal-pajjiż. Il-Partit Nazjonalista għal li, ta li, -ġosef Muscat li Joseph Muscat qed apposta dwar is-sistema tal-customer care tal-gvern. Il-Partit Nazjonalista għal li kif jaf Joseph Muscat stess mill-informazzjoni li għandu, din is-sistema trid tara li il menti li jsiru mal-Ministeri tal-Gvern ta' ġixxi u tagħti s-sodisfazzjon li l-kulmin ikun il-ment. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-unika intenzjoni tiegħu li dawk li għamlu l-menti mal-Ministeri kollhom sodisfazzjon sħiħ għall ilment tagħhom kif jixraq għal kull ċittadin. Il-Partit Nazzjonalista qal il -partit, partit Laburista ma jrid li jkun hawn sistema li biha l-Maltin u l-Awċin jingħataw sodisfazzjon għall ilmenti li jagħmlu.